L-Għawdxija Michela se tkun l-ambaxxatriċi ta' pajjiżna fl-edizzjoni li jmiss tal-Eurovision Song Contest li f'Mejju li ġej se jinżamm f'Tel Aviv. Dan wara li s-sibt fil-għaxija żagħżugħa ta' 18-il sena iddominat ix-show mużikali li fl-aħħar ġimgħat kellu jwassal għal din l-għażla. Intgħażlet bl-għażla tal-pubbliku bit-televoting. Din is-sena kien deċiż li rappreżentanza Maltija l-Eurovision tkun dik li tirbaħ il-programm televiżiv X Factor fuq ix-xandir tal-istat. Iżda dan wassal għal kritika fost ħafna awturi u kompożitturi Maltin li kummentaw kif ma natawx l-ispazju jipparteċipaw b'kanzunetti oriġinali tagħhom. Michela elbet l-isfida ta' Owen Llewellyn, Nicole Frendo u Petra. Min barra rappreżentanza fil-Eurovision, Michela mistennija tiffirma wkoll ftehim mal-kumpanija internazzjonali Sony. Wara dan ir-riżultat, Michela rċeviet eluf ta' messaġġi ta' awguri fosthom tal-Partit Nazzjonalista li feraħ lil din il-kantanta Għawdxija għal dan is-suċċess. Filwaqt li feraħ ukoll il-partiċipanti l-oħra li waslu sal-finali, il-Partit Nazzjonalista qal li dawn huma vetrina tat-talent li għandu l-poplu Malti u Għawdxi.